Kif inhi tradizzjoni f'pajjiżna tibqa' xewqa komuni fost iż-żgħażagħ li jkollhom ir-residenza personali tagħhom, mhux l-inqas bħala investiment għal ġejjieni imma wkoll f'pass importanti lejn il-maturità u l-istabilità fil-ħajja. Fil-fatt, ħafna ma li jlestu l-istudji tagħhom u anke jibdew jaħdmu b'xi ħaġa taħt rashom, ħafna żgħażagħ f'pajjiżna jibdew ifittxu li jinvestu fil-proprjetà tagħhom, partikolarment fit-triq biex jagħmlu qabża f'ħajjithom bħal meta jitlu f'relazzjoni jew qed iħejju għal żwieġ, inkella sempliċiment biex ikunu iżjed indipendenti. Xi ħaġa li xtaq jagħmel ukoll Michele Aġus, appena gradwa mill-kors fl-Istudji Ewropej u wara xi żmien barra minn xtutna. Għamilt perjodu mill-karriera tiegħi wkoll naħdem barra minn Malta u kont naf illi xi darba ħanirritorna lura u allura rrid nipprepara ruħi biex meta niġi insib li jkolli post. Minkejja dan, kellu jiskopri li dan ma kienx se jkun pass faċli u x-xewqa tiegħu kienet kważi sfaxxat fix-xejn. Dan għax kundizzjoni medika li għandu għalqitlu l-bibien kollha biex jissellef mill-banek biex jinvesti fil-proprjetà. Michele ilu għal dawn aħħar 7 snin ibati mill-Crohn's disease, kundizzjoni kronika li taffettwa l-intestini, anke jekk permezz tal-medikazzjoni u dieta kontrollata din bl-ebda mod ma tillimitalu ħajtu. Meta dħalt għalih dan il-proċess ma realizzajtx li din tkun problema għax kif qed ngħidu hija medikata u hija taħt kontroll, però meta mbagħad mort biex napplika kemm għal home insurance u għal life insurance la darba ħarġet li sanction letter mill-bank, sirt naf li din hija kondizzjoni li mhijiex aċċettata li ma tiġix inxurjat taħta ħabba ċertu perikli kif tista' tiżvolġi l-kondizzjoni. L-aħbar kera bħal sajjetta fil-bnazzi xorta waħda ma qatetlux qalbu. Spiċċa saħansitra ikellem aġenziji barranin tal-assigurazzjoni, iżda wkoll kollox kien għal xejn. Ħassejt nibla tama, ġifieri qed issa ġifieri x'inhi l-alternattiva tiegħi għax din hija kondizzjoni kronika. Ġifieri jekk ma nistax nixtri issa, mhux ħankun nista' nixtri sena oħra, ħateqpa' miegħi din il-problema. U ovvjament ħassejt nidarem għal ħajt u ħassejt li la darba jien għandi il-kondizzjoni mela jiena iddestinat illi qatt ma jkoll il-post tiegħi. Kien f'dawn il-mumenti ta' tieħ ta' qalb li Michele sema bl-iskema ġdida tal-Gvern New Hope. Din tagħti tama lil dawk bħalu li ma jnexxilhomx jiksbu polza ta' assigurazzjoni fuq il-ħajja minħabba xi mart jew għandhom xi diżabilità, waqt li l-Gvern jagħmel tajjeb bħala garanti għall-assigurazzjoni. B'hekk, b'din l-iskema, Michele ingħatalu kull opportunità li jsir sit ta' daru flimkien ma' bosta oħrajn li diġà qed igawdu minnha. Għalija din l-iskema kienet mument fejn ħassejt li l-Gvern qiegħed jaħseb għal nies b'kundizzjoni tal-grupp tiegħi, ġifieri nies vulnerabbli, nies li jibgħatu dawn il-kundizzjonijiet, u ħassejt li għandi alternattiva, għandi soluzzjoni. U kienet dik ix-xaqta tama, x-xaqta dawl fl-aħħar ta' proċess twil.